Fis-sqarrija l-Partit Nazzjonalista ħareġ jikkonferma l-qasma u l-konfużjoni u l-ġlid kbir li qam fuq il-pożizzjoni li għandu jadotta il-partit immexxi minn Bernard Grech dwar il-liġi tal-IVF. L-isqarrija tal-Partit Nazzjonalista qalet li d-deputati li qalu li batu ittra bil-miktub jew anki kitbu email ma talbux għal free vote waqt laqat tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Dan intqal mill-partit ta' Bernard Grech wara Delija giddeb lil-kap mal-Malta Today u qal li huwa talab għal free vote. Anki jekk il-ħadd fil-għaxija Bernard Grech saħaq li ħadd mill-grupp parlamentari ma talab għal free vote. L-isqarrija tal-Partit Nazzjonalista ċanfret ukoll dawk id-deputati nazzjonalisti li qed jitolbu free vote li qed immorru kontra l-istatut tal-partit stess għaliex fakret li huwa biss fi grupp parlamentari li jista' jiġi deċiż il-free vote. Il-ħadd filgħodu f'intervista fuq stazzjon tiegħu Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jivvota favur il-liġi tal-IVF. Anki jekk qabel indika li hu kontra u wieħed mid-deputati tiegħu Stephen Spiteri esprima ruħu kontra l-PGTM testing, it-testjar fuq l-embrjuni għal kundizzjonijiet ġenetiċi serji li ħafna minnhom jikkawżaw imwiet ftit wara twelid. Fl-istess jum u sigħat wara li Bernard Grech esprima kif għandu jivvota l-partit, deputati nazzjonalisti differenti fosthom Adrian Delija, Ivan Bartolo u Carm Mifsud Bonnici uraw pożizzjoni kontra dik tal-kap. Bekk, il-firda fil-Partit Nazzjonalista komplet tippersisti, mhux biss fil-livell ta' materji interni iżda wkoll f'dak ta' suġġetti li jolqtu il-pajjiż u l-familji.